Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li dalwaqt se tiġi ppubblikata l-whitepaper tar-riforma fil-liġi tal-Kera li se tfassal parametri sabiex tipproteġi lil dawk vulnerabbli. Dan fil-waqt li s-suq tal-Kera jitħalla jopera b'mod ħieles kemm jista' jkun u dawk li għandhom proprjetà magħluqa jiftħuha għall-kiri. Flaqa f'Kastilja mal-membri tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi, Dr. Muscat qal li jistenna li r-riforma fil-liġi tal-Kera mistennija toħloq kontroversja. Qal li din mhux se tkun għal dawk li affordjaw jikru vilelu postijiet lussużi, imma għal dawk li qegħdin jgħixu f'sitwazzjoni inaċċettabbli. Il-Prim Ministru qal li mhux aċċettabbli li għandna ħafna kirjiet mhux irreġistrati u ħabbar li tidħol sistema li tobbliga lil kerrejja jirreġistraw il-kirjiet. Dr. Muscat qal li f'pajjiżna hawn ma' 80% tal-Maltin li huma sidin ta' darhom. Bil-familji din jaraw il-ġid li investew fil-proprjetà tagħhom dejjem jiżdied. Madankollu għaraf li 20% ma jistgħux ikunu sidin ta' darhom u għalhekk fil-baġit il-Gvern se jieħu miżuri biex jgħin familji li ġenwinament ma jistgħux ilaħqu mal-kirjiet. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Checturi qal li kull xiber art f'pajjiżna jiswa mitlu deb u l-assoċjazzjoni tħossha responsabbli biex tkun spalla għal dawk li jaqgħu lura. Huwa ressaq ta' proposti għall-baġit tas-sena d-dieħla. Fosthom li l-assoċjazzjoni tidħol fi sħubija mal-Gvern biex ikun hawn appartamenti li jinkrew bi 300 u 400 euro fix-xahar għal skopijiet soċjali. Is-Sur Checturi qal li l-membri tal-assoċjazzjoni lesti li jżidu l-paga b'tal-inqas 20% għan-nies li jaħdmu fil-kostruzzjoni, basta jkollhom l-skill card. U għażiet jgħid ukoll jekk ikollhom inċentiv, lesti jidħlu garanti għal 10% tad-depożitu li jitolbu l-banek biex joħorġu s-self. U għannota tkabbir ekonomiku ta' Malta u qal li jeħtieġ li pajjiżna jkompli miexi b'dan il-momentum pożittiv li qabad anki fejn jidħlu proġetti infrastrutturali għax qal li dawn se jkollhom effett importanti fil-ġejjieni.